Gvern li jisma tiservi wkoll biex mhux biss il-pubbliku jgħaddi s-suġġerimenti tiegħu iżda jitkellem dwar dak li sar fl-aħħar 4 snin. ċerti interventi tassew jaqblu mat-tema 4 Years of Firsts u l-qasam sportiv ma kienx eċċezzjoni. Persuni minn oqsma differenti semmew proġetti li saru għal l-ewwel darba, fosthom dawk tal-BMX u anke tal-Assoċjazzjoni tal-Isports Akwatiku. Faħħar din l-amministrazzjoni qed nirreferi għal l-ewwel BMX skate park illi irnexxinna nagħmlu u qed nieħu pjaċir hawnhekk nara l-Onorevoli Chris, l-Onorevoli Bontempo illi kienu minn tal-ewwel magħna biex naddafna dan il-post u llum qed jiġi gawdu dan il-post minn ħafna u ħafna żgħażagħ li jiffrenkwentaw dan l-isport. Nieħu l-opportunità l-ewwel ħaġa biex nirringrazzja kif diġà għamilt meta kien hemm miftuħ tal-Pixxina Nazzjonali bħala ASA il-fatt li dil-pixxina rajnija dakinhar li fetħet, però issa qegħdin nutilizzawha wkoll u nista' ngħid li għas-sodisfazzjon ta' kulħadd, speċjalment l-atleti tagħna, m'hemmx dubju li verament għandna pixxina state of the art kif kulħadd jixtieq u fejn l-atleti tagħna jistgħu jippreparaw għal quddiem. U xi ħaġa oħra li se jkollna f'pajjiżna l-ewwel darba hija l-pixxina msaqfa ta' livell Olimpiku. Is-Segretarju Parlamentari Krista Ġus qal li issa li kienu approvati l-permessi mill-Awtorità tal-Ippjanar se joħorġu s-sejħi tal-offerti ta' dan il-proġett ta' 6 miljun euro. Dan ikun ifisser li bekk titwettaq weda oħra tal-Gvern. Ġus ħabbar ukoll li f'Takandja ġie identifikat bħala il-post fejn pajjiżna se jkollu range tal-isparar. Quddiem dawn l-inizjattivi kollha mhux tab xejn il-Segretarju Parlamentari Krista Ġus qal li 4 snin ta' dan il-Gvern fissru nifs ġdid l-isport f'pajjiżna.